L-uffiċċini kollha turistiċi madwar il-pajjiż mhux se jibqgħu joperaw fuq bażi individwali, iżda se jkunu kkoordinati biex jipprovdu servizz holistiku lit-turist li jżur pajjiżna. Dan se jwassal biex jiġi żviluppat il-kunċett ta' koordinazzjoni tal-informazzjoni għat-turist, magħrufa bħala Tourist Information Network. Meta kien qed jinawgura l-ewwel uffiċċju tat-turiżmu fil-Kottonera, fis-sit tal-Palazz tal-Inkwizitur fil-Birgu, il-Ministru tat-Turiżmu Carmen Uvella semma kif preżentement dan l-uffiċċju qed jassisti medja ta' bejn 50 u 60 turist kuljum, bi numri mistennija jiżdiedu fix-xhur tax-xitwa. Ovvjament il-Birgu u l-inħawi tiegħu jippreżentaw prodott interessanti ħafna u aħna rridu li kull turist li jgħaddi minn din naħa barra li nattirawh hawnhekk intuh is-servizz u l-informazzjoni kollha. Dan huwa t-tmien uffiċċju tat-turiżmu mifruxin mal-gżejjer Maltin biex joffri servizz ta' għajnuna u informazzjoni lit-turisti, b'mod partikolari dwar postijiet ta' interess fil-Kottonera. Uffiċċji oħra simili jinsabu fil-Belt Valletta, fl-Imdina, fl-Ajruport Internazzjonali, fil-Mellieħa, fil-Valletta Waterfront, flimkien ma' tnejn oħra f'Għawdex. Il-Ministru għat-Turiżmu iddawwar ukoll mal-Palazz tal-Inkwizitur, fejn ra xogħlijiet ta' restawr li għaddejjin fuq diversi partijiet ta' dan il-bini storiku li jmur lura sas-seklu 15. U stmat li f'sena dan il-palazz iżuruh mal-40,000 persuna. Aħna ma rridux nifqu hemmhekk once li nkunu rrestawrajna l-bini, imbagħad sta għalina wkoll biex inqajmu dak l-istess bini bl-attività bl-events li nistgħu nagħmlu ġewwa fih. Kien spjegat kif Heritage Malta se timbarka fuq proġetti innovattivi li jippermettula li tikkompeti fi swieq ġodda fil-qasam turistiku, fost l-oħrajn bil-ħolqien ta' faċilitajiet għal konferenzi żgħar li jistgħu jospitaw sa massimu ta' 60 persuna. Il-Ministru Vella ltaqa' wkoll ma' diversi impjegati ta' Heritage Malta u studenti li qed isegwu kors fir-restawr ta' bini storiku u li bħalissa qed jagħmlu esperjenza ta' xogħol fil-Palazz tal-Inkwizitur. Jakkumpanjaw lill-Ministru kien hemm iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija, il-Kap Eżekuttiv tal-istess Awtorità Josef Formosa Gawċi, iċ-Chairman ta' Heritage Malta Joseph Mbutiġiċ u s-Sindku tal-Birgu John Boxall.